fostna lil Andrew Grech, champion ta' Malta u persuna atletika li rrappreżentat il-pajjiż tagħna. Nilqak fostna Andrew. Grazzi. Andrew, kif bdejt dal-isport tal-atletika? Nieqbad l-atletika wara li kelli ġereb il-futbol, bat bil-mod u bil-mod iktar mal-qoddim bdejt nimprovja u għansi joġobni bqajt fih. Naf li bdejt tipprometti ħafna, però x'sodisfazzjoni tik li inti tmur tirrepreżenta l-pajjiż tagħna barra minn Malta? Ovvjament, li tirrepreżenta Malta huwa dejjem il-massimu li kull atleta jista' jaspira fl-isport tiegħu. Pjanijiet tal-futur, Andrew, naf li inti tipprepara b'dedikazzjoni kbira, x'għandek pjanat? Ekku, fil-futur qarib għandi tal-liqa barra minn Malta u l-qoddim jekk Alla jrid nixtieq nikkwalifika għall-lob tal-pajjiż iż-żgħar. Proset, aħna nawgurawlek f'isem il-kumpanija tagħna bħala Union Print minn qalb, nawgurawlek ħafna aktar suċċessi. Grazzi ħafna. Grazzi.